L-4 ta' Jannaru jum dinni tal-Braille, il-ġurnata li fija twiled il-Franċiż Louis Braille. Il-bniedem li ħoloq sistema tal-kidba li fis-seklu 19 bidlet il-ħajja tan-nies neqsin mid-dawl. Louis Braille kien involut f'inċident fil-ħanut ta' missieru meta kellu 3 snin. Meta kellu 10 snin u ltaqa' ma' kaptan tal-Armata ta' Napoleon li għalmu dwar night writing, sistema ta' komunikazzjoni li tuża t-tikek. Qabel il-Braille kien hemm sistema Latina ħawi, iżda b'din is-sistema n-nies neqsin mid-dawl ma setgħux jiktbu, iżda jaqraw biss. B'hekk meta Braille kellu biss 15-il sena u uża l-passjoni tiegħu għall-mużika kif ukoll is-sistema l-ġdida li tgħallem sabiex joħloq is-sistema Braille. Illum fil-200 anniversarju tal-ħolqien ta' Braille, din is-sistema għadha tintuża minn eluf ta' persuni li huma neqsin mid-dawl. Dwar dan Net News kellem ma' Leone Xiberras, persuna nieqsa mid-dawl, fejn spjegalna iktar fid-dettall x'inhu l-Braille u kif dan jiġi użat. Il-Braille hija sistema ta' 6 dots u l-positioning tal-dots tifforma ittra. Per eżempju, A għandek dot waħda, top left, u per eżempju B għandek żewġ dots taħt xulxin. Leone Xiberras spjega kif il-Braille qed jevolvi bl-avvanz tat-teknoloġija, kif ukoll xodda u teknoloġija għamlu li żjed impatt fuq l-użu tiegħu tal-Braille. It-teknoloġija ħafna min jgħid li jista' jkun ħadet over fuq il-Braille. Min ma neqbex għaliex naħseb il-Braille għandu jmur il-parallel mal-teknoloġija, infatti anka għaw displays li jiformaw il-Braille għaw monitors, għaw tablets li jkunu għedin jikonvertu minn flok il-kelba miktuba jkunu għedin jiproċessaw id-dots bil-Braille. U spjega wkoll il-problemi tat-teknoloġija għal persuni li neqsin mid-dawl. Sfortunatament, it-teknoloġija qed tmur hekk ħafna fuq touchscreens, allura xi ħadd nieqes mid-dawl ma jkunx jista' jaċċessa il-lift mingħajr sighted assistance għax kif qatt it-teknoloġija qed tmur aktar fuq it-touchscreen. U tem billi ta' pariri li dawk li huma interessati jitalmu l-Braille, kif ukoll sostna l-importanza li l-għalliema u l-ġenituri jiġu mħarġa dwar il-Braille sabiex kull studenti kollu l-istess opportunitajiet letterari. L-importanza tal-Braille hija biex tal-awareness dejja biex aħna qajmu aktar kuxjenza fuq l-użu tal-Braille. Jade England għal Net News.